Tnieda Bank tal-ħin mill-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca. L-idea hi li minflok mal-Malta Community Chest Fund tiġbor il-flus, tiġbor il-ħin li n-nies joffru minn qalbhom biex jgħinu lil ħaddieħor. L-idea hi li allura Malta jkun hawn ħafna aktar nies impenjati fil-volontarjat. L-inizjattiva se tiġi varata nhar il-ġimgħa li ġej u l-preżentatur Joe Azzopardi ta' aktar dettalji dwarha. Mela aħna li qed nagħmlu qed nitolbu lil mechanic pereżempju li joffri 20 siegħa biex jirranġa l-fanda dik is-soru li twassal it-tfal. Hairdresser pereżempju li tagħti l-ħin biex tgħin in-nies li jkunu bil-kemoterapija. It-tabib li joffri 20 siegħa ġaħat li ma jiflaħx iħallas biex ikollu tabib urġenti bil-lejl pereżempju. Lil-teacher li jrid jagħti privat lil-tifel li hemm marit l-isptar. Is-sigħat mbagħad jidhru fuq is-sit nofri.com. Għaqdiet mhux governattivi, parroċċi u sintki jistgħu jaraw il-ħin disponibbli u meta jkollhom lil xi ħadd qudiemhom bi bżonn ta' għajnuna partikolari jikkuntattjaw lill-amministratur tas-sit u jgħaqad l-offerta mal-persuna li għandha bżonn. Hemm min diġà offra ħinu, fosthom hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat li offra 20 siegħa f'xogħol volontarju mal-persuni li jieħdu sehem fl-Special Olympics. Il-kap tal-Oppożizzjoni u l-Arċisqof ukoll offrew ħin minn tagħhom. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista, Godfrey Farrugia, se jagħlaq 55 sena u għalhekk qed joffri 55 siegħa bħala tabib lill-Community Chest Fund. L-ispirtu wara din l-inizjattiva huwa marbut mal-imħabba u l-paċi. U fuq il-valur tal-imħabba nistgħu allura nagħmlu ikollna ħafna aktar għaqda. Ħalli ma ninfirdux għaliex il-paċi ma tiksibix iż-żomma, imma l-paċi tittaħdem għaliha kuljum. Dan hu mod ta' kif aħna ngħixu f'armonija flimkien.